Meta kienet jindirizza l-Parlament taż-żgħażagħ, il-Prim Ministru staqsa x'raġuni b'saħħitha hemm li żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena li jistgħu jivvutaw imbagħad ma jistgħux jikkandidaw ruħhom fl-elezzjoni ġenerali. Hawnhekk semma l-każ ta' Carlos Zarb, żagħżugħ li ġie elett fuq il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar qabel għalaq 18-il sena, iżda ma setax jokkupa l-kariga ta' viċi sindku mal-ewwel minħabba l-liġi. Saħaq li l-pass naturali għandu jkun li żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena li għandhom dritt jivvutaw issa jkollhom dritt jikkandidaw ruħhom f'elezzjoni ġenerali. Imbagħad il-poplu jagħżel jekk din il-kandidatura jsarra fiex f'rappreżentanza. Jekk żagħżugħ ta' 16-il sena u żagħżugħa għandhom id-dritt illi jivvotaw u jien konvint li għandu jkun hemm dak id-dritt. Imma għaliex raġuni b'saħħitha x'raġunijiet jew skużi tista' ssib ħafna. X'raġuni b'saħħitha hemm li ma jistgħux jikkandidaw ruħhom. Imbagħad jaraw in-nies. Jekk jillilek ma rridx nivvotalek fl-elezzjoni ġenerali għandi dritt. Jien imma Sur President żgur li jekk ikun hemm żgħażagħ ta' 16 u ta' 17-il sena li jikkandidaw ruħhom, inkun kuntent ħafna li nivvotalhom. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jressaq abbozz ambizzjuż dwar ir-riforma fil-liġi tal-kannabis u saħaq li l-kuxjenza ma tagħtux anke bħala avukat li żagħżugħ jitlef karriera minħabba l-inqabad b'joint. Dak 350 kontribuzzjoni li daħlu fil-white paper, iva dal-Gvern għamel white paper, kontrarjament għal ħaddieħor, dal-Gvern għamel white paper u għaliha kellna 350 sottomissjoni. Dak 350 sottomissjoni issa ġew formulati fatt abbozz ta' liġijiet li ħajtressaq quddiem din il-Kamra se jkun abbozz li huwa ambizzjuż. L-għażla kienet waħda ċara, jew nagħmlu emenda nofsajran, jew nagħmlu dak li aħna nemmnu fil-kuxjenza tagħna li għandu jsir. Imdawwar biż-żgħażagħ il-Prim Ministru qal li ħaddaqs iż-żgħażagħ m'għandu jimbotta iżjed bidliet għaliex huma żgħażagħ li għadha pitada se jkunu f'karigi uffiċjali. Liż-żgħażagħ il-Prim Ministru qalilhom li sfida globali possibilment ikbar mill-pandemija hija dik tat-tibdil fil-klima. Saħaq li sal-2050 għandna miri ambizzjużi li rridu nilħqu. Il-Prim Ministru semma kif hawn pajjiżi li qed jaħsbu li waqfu l-użu tal-faħam meta Malta ilha li eliminat l-użu ta' din ir-riżorsa. Dr. Robert Abela qal li ma jridx ikun partiġjan u għalhekk sostna li l-użu tal-heavy fuel oil għalkemm kien pass ħażin illum irridu nħarsu l-qudiem. Il-Prim Ministru semma li l-użu tal-gas naturali illum jitqies bħala pass intermedjarju għaliex il-pass li jmissu għalli neqilbu għall-użu tal-idroġenu. Fid-diskors b'saħħtu li kellu l-Prim Ministru tkellem dwar it-trasport tal-massa, dibattitu li jrid jibdew fil-ħinijiet li ġejjin, il-Gvern se jkun qed jitkellem iżjed fuq u jsaqsi jekk hux se mmorru għalih u kif.